Go Global Program u Global Growth Competition huma żewġ programmi li nediet il-Malta Enterprise biex tassisti kumpaniji Maltin jesportaw il-prodott tagħhom. It-tlieta filgħodu kienu mħabbra dettalji dwar dawn l-inizjattivi li minnhom jistgħu jibbenefikaw intrapriżi involuti fis-settur industrijali. Il-Malta Enterprise se tkun qed tagħti konsulenza, programmi ta' taħriġ u għajnuna diretta biex l-intrapriżi jkunu jistgħu jifirxu l-prodott tagħhom fis-suq globali. Il-Global Growth Competition hija espressjoni interess li twassal biex il-Malta Enterprise tażel 12 pjan ta' żvilupp u tagħti assistenza finanzjarja. Mario Vella, chairman tal-Malta Enterprise, jgħid li biex tesporta mhuwiex faċli, iżda l-Malta Enterprise se tkun qed tagħmel dak kollu possibbli biex iżid l-esportazzjoni. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija u l-Intrapriżi żgħar Chris Cardona qal li l-Malta Enterprise se tkun qed tinvesti ma' €900,000 fis-suq tal-esportazzjoni. Trid tippjana għall-esportazzjoni. U dan li pjanar jirrikjedi ċertu kompetenzi, ċertu arfin ta' kif isiru l-affarijiet. Aħna permezz ta' dawn l-iskemi qed ngħinu lil kumpaniji żgħar imma anki dawk ta' ċertu daqs illi ikunu aktar preparati għall-esportazzjoni. Għalkemm Malta sejra tajjeb fil-qasam ekonomiku, dan mhux biżżejjed u għalhekk qed naraw kif se nsaħħu setturi ġodda, temm jgħid il-Ministru Cardona.